Eżis ħuti fi Kristu. Ir-Randan huwa vjaġġ ta' konverżjoni, żmien li fih il-Knisja bi ħlewwa u ċarezza, tajna biex ma nibqgħux inħarsu biss lejn anfusna, imma tistedinna biex inħallu lil Alla idawwal qalbna biex nintebħu bil-bżonnijiet ta' ħutna. Permezz tas-sawm, it-talb u l-karità, nerġgħu nitalmu li l-imħabba dejjem titlob sagrifiċċju. Tkun dixxiplu awtentiku ta' Ġesu ifisser li tkun don ta' mħabba u solidarjetà lejn l-oħrajn. Dan iż-żmien li fih nimxu ma' Kristu lejn is-salib, aħna msejħa nirriflettu dwar kif ħajjitna bħal dik ta' Kristu fuq is-salib tista' tkun għajn ta' ħajja ġdida għall-oħrajn. Illum hawn diversi ċittadini li jbatu minn mart serju li jfaqqar il-kwalità ta' ħajjithom. Ħafna minnhom qed jistennew bosta drabi għal snin sħaħ il-possibilità li jgħixu mill-ġdid permezz tat-trappjant tal-organi. Wara kull isem fuq il-lista ta' stennija hemm wiċċ uman, familja u storja ta' tama ħajja ħirġa mill-imħabba u s-solidarjetà tal-oħrajn. Bħala ir-rajja tagħkom fil-bidu tar-Randan nixtiequ nirriflettu magħkom fid-dawl ta' twemmin nisrani tagħna dwar il-ġest sabiħ u nobbli favur il-ħajja li tagħti b'ġenerożità u mħabba organu lil xi ħadd mhux biss biex issalva ħajja, iżda wkoll biex ittejjeb il-kwalità tal-ħajja ta' min jirċevih. Din ir-riflessjoni nofruha biex tgħin fil-formazzjoni tal-kuxjenza, tneħħi l-beżgħat u tinkoraġġixxi dixxerniment ġeneruż u frott it-talb, imsejjes fuq ir-rispett sħiħ lejn id-dinjità tal-bniedem. Aħna nemmnu li kull bniedem huwa maħluq fuq ix-xbija ta' Alla. Ġisimna mhuwiex sempliċi strument bioloġiku, huwa parti essenzjali dwar min aħna. Permezz ta' ġisimna aħna nħobbu u naqdu lill-oħrajn, insofru u nagħtu glorja lill-Alla. Għalhekk il-Knisja tħares lejn il-ġisem uman f'qima kbira, kemm fil-ħajja kif ukoll wara l-mewt. Id-donazzjoni tal-organi għandha dejjem tinftiem fih dan ir-rispett profond lejn l-għaqda tal-ġisem u r-ruħ. Qatt m'għandha tkun kwistjoni ta' użu jew sfruttament tal-ġisem, imma tal-għoża tiegħu bħala don f'dat lilna minn Alla. Meta ssir b'mod etiku, id-donazzjoni tal-organi tista' tkun espressjoni konkreta ta' solidarjetà u għotja personali li tirrifletti d-don totali li Kristu għamel tiegħu innifsu għal ħajja tad-dinja. Il-Knisja b'mod konsistenti tiddeskrivi d-donazzjoni tal-organi bħala att ġenwin ta' mħabba u bħala don ġeneruż, moti għal ġid ta' ħaddieħor. Dan id-don ma jnaqqas mid-dinjità ta' min jagħtih, għal kuntrarju jikxef il-verità l-aktar profonda tal-ħajja umana li aħna maħluqin għal komunjoni u għall-imħabba. Għad-donaturi ħajjin din il-ġenerożità qatt m'għandha tpoġġi l-ħajja tagħhom jew il-funzjonijiet essenzjali tal-ġisem tagħhom f'periklu serju. Għad-donaturi li jkunu mietu, id-don tal-organi jista' jippermetti li l-ħajja tkompli tifjorixxi anke quddiem il-mewt u t-telfa tinbidel f'tama u ġenerożità. Il-Knisja tappoġġa d-donazzjoni tal-organi meta din issir fuq pedamenti etiċi ċari u b'salvagwardji morali sodi. Id-donazzjoni tal-organi wara l-mewt kemm fuq kriterju neuroloġiku, jiġifieri meta l-moħħ kollu ma jibqax jinfunzjona, kif ukoll fuq kriterju ċirkolatorju, jiġifieri meta l-qalb ma tibqax tiffunzjona,
hija qatt nobli u ta' mertu kbir meta wieħed josserva dawn il-kundizzjonijiet li ġejjin. Il-kunsens liberu u infurmat huwa essenzjali. Id-donazzjoni tal-organi trid dejjem tkun volontarja u qatt m'għandha ssir taħt pressjoni diretta jew indiretta. It-tieni, ċ-ċertezza tal-mewt trid tkun stabilita b'mod rigorus qabel ma jitneħħew l-organi. Il-mewt qatt m'għandha tiġi kkawżata jew b'xi mod maġla bil-għan li jinkisbu l-organi. Għandu jkun hemm fit-tielet post separazzjoni ċara bejn it-tim mediku li jikkura l-pazjent u t-tobba ta' trappjant biex bekk jiġu salvagwardjati l-integrità tal-kura sħiħa li għandha tingħata lill-pazjent sal-mewt sakemm din il-kura hija ta' benefiċċju. Punt ieħor huwa li d-dinjità tad-donatur trid tiġi rispettata. Il-ġisem tal-mejjed għandu jiġi trattat b'reverenza u riti funebri għandhom jiġu mħarsa. U l-aħħar punt, l-ebda forma ta' kommerċjalizzazzjoni mi etikament aċċettabbli. L-organi umani qatt m'għandhom jinbigħu jew jinxtraw. Kull forma ta' kommerċjalizzazzjoni tal-ġisem jew ta' parti minnu tmur kontra d-dinjità umana. Il-ġisem u l-organi tiegħu għandhom jibqgħu fil-loġika tad-don, mhux tal-iskambju tas-suq. Xi persuni jesprimu tħassib u wieħed jifhem dan it-tħassib, biża ta' abbuż, inċertezza dwar id-definizzjonijiet mediċi tal-mewt, jew skumdità quddiem l-idea tad-donazzjoni tal-ġisem wara l-mewt. Dan it-tħassib wieħed għandu jindirizzah bid-dialogu onest u trasparenti. Inħeġġukom tfittxu informazzjoni medika u etika affidabbli u titkellmu ma' professjonisti fil-qasam tas-saħħa li jirrispettaw il-ħajja umana f'kull stadju tagħha. Il-Knisja tistieden lil kull persuna tieħu deċiżjoni fil-kuxjenza tagħha wara informazzjoni sħiħa, riflessjoni serja u talb. Il-familji għandhom rwol kruċjali fid-deċiżjonijiet dwar id-donazzjoni tal-organi. Inħeġġu lil membri tal-familja biex jitkellmu b'mod miftuħ bejniethom dwar ix-xewqat u l-valuri tagħhom. Dawn id-diskussjonijiet għalkemm diffiċli jistgħu jkunu qatt ta' mħabba li jġib ċarezza u paċi f'mumenti ta' vulnerabilità kbira. Ħajkunu l-familji tagħna postijiet fejn l-Evanġelju tal-ħajja jingħex u jitħabbar, fejn il-ġenerożità titrawwem, is-solidarjetà twarrad u fejn it-tbattija ssib kompassjoni. Aħna l-insara nemmnu li l-mewt mhix it-tmiem. Il-fidi tagħna fil-qawmien mill-imwiet tiggarantilna li bis-saħħa ta' Kristu rxoxt il-ġisem għalkemm jerġa' lura għat-trab huwa msejjaħ għall-glorja. Id-donazzjoni tal-organi ma tmurx kontra din it-tama. Għal kuntrarju, tista' ssir xhieda aħħarija ta' fidi fil-ħajja li aktar b'saħħitha mill-mewt. Meta wieħed jagħti parti minnu nnifsu biex ħaddieħor jgħix, id-donatur jieħu sehem fil-misteru paskwali ta' Kristu, fejn il-mewt tagħti spazju għal ħajja. Fil-parabola tas-Samaritan it-tajjeb li Ġesu jirrakkonta bħala tweġiba għal mistoqsija taref fil-liġi dwar min hu il-proxmu tiegħu, ir-raġel jaraf sewwa li s-Samaritan kien il-proxmu għax wera ħniena miegħu. U Ġesu jgħidlu, mur u għamel hekk int ukoll. U bekk jenfasizza l-imħabba attiva u l-kompassjoni fil-prattika. Eżis ħuti, aħna nħarsu lejn id-donazzjoni tal-organi bħala triq tad-dixxipulat nisrani. Triq immarkata mill-imħabba, mill-kompassjoni, mis-solidarjetà, mir-responsabilità u minn rispett profond lejn il-ħajja. Ninkoraġġukom biex tkunu Samaritani tajba billi tirreġistraw bħala donaturi tal-organi.
Inħeġġukom titolbu, tirriflettu u tfittxu gwida. Fiduċja li l-Ispirtu Santu idawwal kull kuxjenza sinċira. Jalla l-mulej li huwa dak li jagħti kull don tajjeb, ibirek lil daw kollha li jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u jsaħħaħ l-isforzi ta' daw kollha li jaħdmu biex jippromuovu d-donazzjoni tal-organi bħala att ta' solidarjetà ġeneruża. Jalla jfarraġ lil dawk li jbatu u jqanqal fi qlubna impenn imġedded lejn l-Evanġelju tal-ħajja. Natukom il-barka pastorali tagħna.